Il-miliet u żmien fejn ħafna nies jixtiequ jagħmlu sorpriżi speċjali għal dawk li jħobbu u kultant joħorġu bl-idea li jagħtu annimal bħala rigal. Madankollu, dan mhux dejjem ikun rigal xieraq u l-qudiem jista' jkollu konsegwenzi serji, mhux l-inqas għall-istess annimal stess. L-ewwel qabel kollox, l-annimali mhumiex ġugarelli. Meta wieħed jagħti annimal bħala rigal, dan irid jara fir-responsabilità kbira li jġib miegħu annimal. Il-kura ta' annimal teħtieġ impenn fit-tul matul is-sena kollha, mhux biss fuq livell emozjonali, iżda wkoll f'dak finanzjarju. Wieħed għandu jikkunsidra jekk il-persuna għandix il-ħin, ir-riżorsi u d-dedikazzjoni meħtieġa biex tieħu ħsieb annimal, kemm fil-preżent kif ukoll fil-futur. Hekk kif annimal, partikolarment l-aktar popolari bħal kelb jew qattus, jgħixu madwar 15-il sena u anke aktar. Minbarra hekk, ħafna drabi, annimali mogħtija bħala rigali jispiċċaw ma jkunux mixtieqa. Tant li f'bosta każi jispiċċaw abbandonati f'santwarju jew saħansitra fi triq. Għalhekk, sakemm wieħed mhuwiex mill-iktar konvint li dan se jkollu l-aħjar trattament u kura għal omru, minflok jagħti annimal bħala rigal tal-miliet, jaqbel jikkunsidra rigali alternattivi. L-għażla li persuna tadotta annimal għandha ssir b'mod responsabbli ħafna.